Għal-Ministru Jose Herrera, l-Prim Ministru Robert Abela m'għandux għalfejn jippubblika returns tal-VAT u tat-taxxa ta' qabel l-2017. Il-pożizzjoni ta' Herrera għal-mistoqsijiet ta' Net News tul il-qasma li teżisti fil-Kabinett Laburista dwar is-sitwazzjoni imbarazzanti li Abela tefaħħom fiha. Ma nasibx li hemm xi ex-Prim Ministru jew xi kap ta' oppożizzjoni preżenti jew xi deputat parlamentari li disuq spontek qabatu eżibixxa l-income tax returns tiegħu preċedenti għal meta huwa assuma r-rwol tiegħu bħala deputat parlamentari. Dan minkejja li l-istess Prim Ministru konferma li kienu li kuntattja lill-Kummissarju tat-Taxxa Interna biex dan jinvestiga l-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-perjodu ta' qabel ma daħal fil-politika. Madankollu l-Ministru Herrera ma qal xejn dwar jekk Abela għamilx l-istess forma ta' pressjoni fuq Rozjen Kutajjar li allegatament daħlet 50,000 euro minn senserija. Minflok u biex itenni d-diviża tiegħu lejn il-Prim Ministru, Herrera qal li Alla ħares wieħed imur lura 20 jew 30 sena fil-pubblikazzjoni tar-returns. Alla ħares kull min ikollu kariga pubblika jrid imur lura 20 sena, 30 sena u jippubblika l-income tax returns tiegħu ta' 30-20 sena. Mhux tal-istess idea l-Ministri Mirjam Dalli u Clayton Bartolo li għall-istess mistoqsija ħassewhom skomdi ferm milli esprimu pożizzjoni ċara. Fil-fatt il-Ministru Dalli wieġbed biss li l-ġurnalisti għandhom jistaqsu direttament lill-Prim Ministru. Belli il-Prim Ministru għadu ma pubblikax ir-returns tat-taxxa? Naħseb kumment bħal dak tridu tagħmluh lill Prim Ministru. Jiena safenna fien il-Prim Ministru l-affarijiet tiegħu ta' fejn tidħol taxxa u affarijiet li huma finanzjarji huma kollha above board. Ta' qabel 2017? Safenna fien il-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu hija above board u hija trasparenti. Fil-waqt li l-Ministru Bartolo baqa' ma weġibx jekk Abela għandu jippubblika dawn id-dokumenti. Prim Ministru il-VAT returns, il-tax returns tiegħu huma diġà pubbliċi ta' wara l-2017. Għal ta' qabel, il-VAT u t-tax returns ta' qabel l-2017. Il-Prim Ministru ġa tkellem fuq dak ir-rigward u m'għandi xejn nżid ma' dak. Jiġifieri ma taqbilx għandi preżent. Il-Prim Ministru ġa tkellem. Inti bħala membru tal-Kabinett, inti. Il-Prim Ministru ġa taqbel ma tkellem. taqbilx. Jiena nżomm ma' Min tixed tgħidlek taqbel ġifieri magħha. Jiena qed ngħidlek illi il-Prim Ministru ġa tkellem fuqha u jiena nżomm ma' dak. In-nuqqas taqbil fost il-Ministri konferma kif din iż-żrara l-ġdida fiż-żarbun ta' Robert Abela qed tkompli toħloq disgwid kbir fil-Kabinett anke minħabba li l-istess Abela qed jażel li jibqa' jiddefendi akkosta kollox lis-Segretarju Parlamentari Rozjen Kutajjar.